Se nibqgħu nmexxu l-pajjiż il quddiem billi jimraħ fuq sma ġodda filwaqt li dawk tradizzjonali inżommuhom b'saħħithom. Dan hu gvern li se jibqa' joħloq il-ġid. Sostna dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt l-aħħar seduta parlamentari qabel l-ogħla istituzzjoni taġġorna għal vaganzi tas-sajf hekk kif ġie diskussa bosta liġi li emenda l-att dwar iż-żona ekonomika esklusiva u liġijiet varji. Kif kien diġà antiċipa fl-aħħar jiem il-Prim Ministru fid-diskors tiegħu wassal il-viżjoni ta' dan il-gvern li pajjiżna jibqa' jaħdem favur aktar tkabbir ekonomiku b'mod sostenibbli. Kien għalhekk li sostna l-importanza tat-teħid tad-deċiżjonijiet biex tiġi salvagwardjata l-ekonomija fosthom fil-qasam tal-enerġija. Dan fil-kuntest tal-viżjoni ekonomika li kien ħabbar u li tinkludi l-5 pilastri li kien ara fil-gvern bħala kruċjali għal tranzizzjoni ekonomika lejn prosperità ġdida. Kien hawn il-Prim Ministru refera l-importanza tal-qalba kbira ambjentali u bekk għas-suġġett diskuss fis-seduta li tratta żona ekonomika esklusiva fejn semma li hemm interess kbir għall-investiment. Tal-lum li qed nitkellmu llum huwa pass illi se jkompli jgħin ukoll biex niddiversifikaw l-ekonomija tagħna, se nkunu qegħdin noħolqu wkoll setturi ġodda għaliex m'għandekx biss inti l-kwistjoni tal-installazzjoni ta' dawn l-offshore renewable facilities imma mbagħad għandek pataflun ta' servizzi anċillari biex wieħed jagħmel is-servicing ta' din l-industrija. Hawn il-Prim Ministru spjega l-pass li jmiss wara dawn il-bidliet leġislattivi li jitrattaw iż-żona ekonomika esklusiva. Naturalment isegwi il-pass illi jmiss li jkun ifisser jiġifieri li noħorġu sejħiet u sejħiet se jkunu miftuħin għal-lokal kif ukoll għall-internazzjonal għal proġetti f'din iż-żona. Il-focus se jkun fuq enerġija rinnovabbli imma mhux se jkunu proġetti li se jkunu limitati għal dan il-għan. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif din il-ħidma favur viżjoni ta' Mediterran li hu ċentru ta' enerġija nadifa qed issir fi sfond ta' aktar ħidma mill-Gvern fosthom permezz ta' sħubija strateġika ma' pajjiżi fl-Afrika ta' fuq bħal ftehimiet mal-Libja u t-Tunezija. Dr. Abela remarka wkoll kif din il-ħidma minn barra li timbotta l-qudiem is-sostenibilità fil-qasam tal-enerġija toffri wkoll serħan il-moħħ brabta mal-provvista tal-enerġija. Quddiem dan kollu l-Prim Ministru spjega li dawn id-deċiżjonijiet qed jittieħdu biex jiġi sfruttat b'mod massimu il-potenzjal ta' pajjiżna. Dan b'reazzjoni wkoll għall-limitazzjonijiet li għandu pajjiżna f'termini ta' spazju biex isiru proġetti favur il-ġenerazzjoni ta' enerġija mir-rinnovabbli fosthom it-turbini tar-riħ. Ir-realtà tal-ġeografija ta' dan il-pajjiż id-daqs tiegħu jurik illi biex nagħmlu installazzjonijiet ta' turbini ta' wind farms mingħajr ma nagħmlu sfreġġju ambjentali fuq l-art hija realtà illi tiġri jekk se mmorru l-qudiem biex ninstallaw wind farms fuq l-art. Madankollu Dr. Abela sostna li l-Gvern diġà beda jaħdem sew f'dan il-qasam partikolarment fil-Gżira Awċija biex tkun l-ewwel parti ta' pajjiżna fejn is-sorsi kollha tagħha jiġu minn enerġija rinnovabbli. Dan anke bil-proġett massix ta' 11 miljun euro ta' reverse osmosis f'din il-gżira. Fil-konklużjoni tiegħu il-Prim Ministru spjega li pajjiżna fis-snin li ġejjin se jkun qed jesperjenza bidliet kbar f'kull settur ekonomiku, bidliet li mhumiex se jwaffqu r-rata ta' tkabbir ekonomiku iżda li jagħmluh aktar sostenibbli u li jwassal għal kwalità ta' ħajja aħjar, bidliet xprunati minn gvern li jħobb lill-pajjiż u l-poplu tiegħu. Malta fuq kollox hija mmexxija minn gvern illi jħobba li jħobb lill-poplu tiegħu li ma tgħaddix ġurnata waħda li waħda li ma jiġix hawnhekk u jipproponi riformi ġodda, riformi li konvint li jirnexxu għaliex għandna fiduċja f'pajjiżna u fiduċja fil-poplu tiegħu. Grazzi, Sur President.